Żdiedu bit-tliet tal-każijiet ta' coronavirus f'pajjiżna biex b'hekk it-total ta' każijiet li kellna f'dawn l-aħħar ġimgħat jitilgħu għal 506. Dawn ħarġu minn 1241 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. Fost dawn il-każi ġodda tnejn huma ħaddiema fis-sezzjoni tal-ENT fl-Isptar Mater Dei fejn jumejn ilu ħarġu aktar każijiet ta' healthcare workers li ħadu dan il-virus. Is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika, l-Professur Charmaine Gawċi, fil-Bulletin Mediku tal-ġurnata ħabbret li bħalissa hemm persuna waħda fit-taqsima tal-kura intensiva li tinsab f'qagħda kritika. Dan fil-waqt li hemm 3 pazjenti fl-Isptar Boffa u 3 fl-Isptar St. Thomas li l-qagħda tagħhom hija waħda stabbli. Dawn in-numri jfissru wkoll il-każi attivi sa telgħu għal 67 dan għaliex fl-aħħar 24 siegħa ma kellna ebda każ ta' persuni li fiqu. L-appelli tagħna huwa bħal dejjem li aħna fis-sitwazzjoni l-qegħdin, qegħdin sitwazzjoni ta' tranzizzjoni fejn diġà bdejna naqsu ċertu mill-miżuri li għamilna allura rridu nkomplu nsegu s-sitwazzjoni ma rridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd biex aħna nkomplu nżommu social distancing u nerġa' nappellalkom li meta immorru f'postijiet biex nixtru. Dan ħajkun sejf li tmur tixri jekk kulħadd juża l-provokazzjoni t-meħtieġa li anka minnaħa tal-customers li ħajmorru jixtru jilbsu il-maskra jew inkella l-visor. U importanti dejjem infakkarkom li importanti tilbsuha sew u importanti dejjem il-ħasil tal-idejn bis-sapun u bl-ilma jew inkella bl-alkohol rubs. Importanti li l-alkohol li nużaw naraw li jkun għall-inqas 60% alkohol. Huwa pożittiv il-fatt li fl-aħħar ħinijiet anzjan ta' 72 sena li siġġimgħat ilu daħal l-Isptar Mater Dei u li kien għal xi żmien fuq il-ventilator issa tant irkupra li nħareġ mill-isptar. Intant numru ta' ġurnalisti staqsew lill-Professur Gawċi jekk hemm xi pjan għal meta se jkunu imtaffa aktar il-miżuri e kif numru ta' pajjiżi li ntlaqtu qar minn Malta diġà ħabbru dawn il-pjanijiet. Il-miżuri li nkun qegħdin ħabbru ħajkunu skont ir-risk assessment li sar. U anka skont is-sitwazzjoni epidemioloġika tal-każijiet u anka l-arti li jkun qiegħed fil-pajjiż tagħna li dik qed tindika x'inhi r-rata ta' trasmissjoni. U għalhekk aħna mbagħad meta jkun il-waqt nkun nistgħu nħabbru proprju x'inhuma dawn il-miżuri li ħajjiġu rilaxxati. Kien Kutajer, Net News.